Questa mi sembra America. Sta fi ħor jismu Virginia, għaliex il-Reġina Elizabetta, kien jeddu la The Virgin Queen, għax ma żewġet qatt. Allora għandek Virginia, West Virginia. Carolina xċeja minn Carolus, Charles, minn Re Charles. Allora Carolina, North Carolina, South Carolina. Dew isemmu għomek, u kien hemm 13 stat, 13 stat li kienu koloni, all right, tal-Ingliżi. U dawna bil-mod il-mod, insomma, daw kienu għan 16 lejn Ingilterra u da, eccetera, kien jiġu il-dazju. U darba minnhom qalu isma' aħna reprezentana u ħarġu bil-famuż espressjoni no taxation without representation. Jiġifieri inti m'għandekx dritt tintaxxani jekk jien m'għandix voċi fejn jiġu deċiżi dal-affarijiet. All right. Għax daw kien hemm il-Parlament Ingliż kien iddeċidiju u iddikjaraw l-indipendenza daw it-13 stat. Daw it-13 stat iddikjaraw l-indipendenza fl-4 ta' Lulju tal-1776. Ok? U mill-ewwel kien hemm it-truppi Ingliż naturalment u tlaxxjaw. U daw kellhom l-għajnuna tal-Franċiżi l-affarijiet oħrajn, insomma, kien hemm it-truppi ta' Franza u l-Ingilterra minn dejjem kienu għadewwa. U il-Franċiżi, by the way, kellhom il-Kanada u koll tagħhom. U għamlu 7 snin jiġġieldu għall-indipendenza. U wara 7 snin irnexxielhom l-Amerikani u ddikjaraw il-United States, United States of America, 13 stat. Allora l-bandiera Amerikana. Sanajdek iżjed tardi kima. U l-bandiera Amerikana, allura għandek 13 strixxa. U 50 stilla. 50 stilla x'50 stat. Ok? Allura t-13 strixxa huma t-13 il-kolonji oriġinali tal-Amerika. Bdew mbagħad jespandu bil-mod il-mod. Per eżempju, semmejt il-Louisiana. Kien hemm art kbira enormi li tiġi iktar lejn il-punent, għax l-espansjoni, il-tkabbir tal-Amerika kien lejn il-punent, dejjem, mill-East Coast għal-West Coast. U kien hemm art kbira u xtrawa mingħand il-Franċiżi, Louisiana. U Louisiana għandek stat illum jismu Louisiana u l-kapital hija New Orleans. New Orleans jiġifieri Orleans hija il-belt fi Franza assoċjata ma' San Giovanna d'Arco, all right? Allora għandek New Orleans, mhux Orleans, New Orleans. New York għandek New York. York hija belt l-Ingilterra, New York hija belt l-Amerika. Però New York kien jisimha New Amsterdam qabel, għaliex kien hemm qabel l-Ingliżi kien hemm l-Olandiżi. Kienu semmewha New Amsterdam. U jgħidu li l-gżira fejn New York illum jisimha Manhattan, għax New York hija belt xi 2 miljun ruħ u għandek dak li jidhrum baraż, baraż. U il-parti ċentrali ta' New York hija Manhattan, gżira. U Manhattan jgħidu li nxtrat għal ċuċata. Dawhom xi kien hemm l-Indjani ta' xi ġojjelli hekk xi affarijiet ta' da u xtraw l-art Manhattan, nxtrat għal verament b'xejn. U bdew jespandu. Kien hemm il-gwerra mal-Ispanjoli, ħadulhom mal-Messiku, ħadulhom New Mexico, ħadulhom California, California, Mexico, daw kollha kienu territorji Spanjoli fl-antik. Infatti, tantu hekk li l-ismijiet tal-bliet tal-California, per eżempju, huma kollha Spanjoli, San Francisco, San Francisco, Los Angeles, l-Anġli, Nuestra Senora de Los Angeles, Senjura tagħna ta' tal-Anġli, Los Angeles, Sacramento, postite kollha ismi Spanjoli, El Paso, per eżempju. U daw l-istati l-Amerika bdiet tikber sejra lejha l-punent u kibret. U pratikament ħadet dik il-parti ċentrali tal-kontinent kollu. Fl-1867 xtraw l-Alaska mingħand ir-Russi, semmejtilkom l-aħħar darba xtrawha 7 miljun dollaru.
l'Alaska, l'Omuro, Mordi, Mordi, l'Oxa, Mordi, un dollar. La Albeta, 1 inch, n'a sept, l'Alaska, m'a fait la sec, c'est tout soisier. Oh, allora, baou, il crea l'estate giotta. La Hazel State, qui est l'Alaska, Star State, 1959, ou el Hawaii, l'île Hawaii, et la fête, nostro Pacifico. Il Hawaii scoprì a Captain Cook e Mac infatti met a Chloe Mac o il Hawaii sarà stato col il Hawaii che ftafu l'app ruolo importante fittini guerra di Mia alish il Hawaii Pearl Harbor che nemmeno sotto americana o giù attaccata dai giapponesi alla reda letteralmente a Chloe l'amci al feo come smetterò o far kulam nafs il-flotta li kienem. Ecco, issa, l-Amerika kif żwolġiet, l-Amerika kif għattilkom. Bdiet t-espandi daw l-istati differenti u bdew ġejjin ħafna emigranti. Per esempio, waħda mill-ewwel mewġiet kbar tal-emigranti kienet mill-Irlanda. L-Irlanda kellhom dik jieddu l-potato famine, kienu jirabbu l-patata u dil-patata darba minnom kellhom snin sħaħ fejn ma sitt kellhom dik il-ġlata u whatever. U bdew jemigraw l-Irlandiżi bdew jerħu lejl Amerika, morru lejl Amerika. Marru ħafna Irlandiżi. Mir-Russja wkoll bdew jaħarbu ħafna loot. Il-loot kif tafu huwa poplu imxerret qed tisimgħuni by the way. Il-poplu, o poplu mxerret mad-dinja kollha. U ġo r-Russja kien hemm ħafna persekuzzjoni tal-lut, kienu jagħmlu every so often kienu jagħmlu il-pogrom, qed ma jkoll il-kelma pogrom jiġbru l-lut u jaħarquhom, joqtluhom, pogrom, għaddej, pogrom. Mhux hekk, ekku. Allura kien hemm dan ħafna persekuzzjonijiet, mhux mir-Russja biss. Mill-Italja, il-faqar fl-Italja. L-Italja, ħafna mill-Italja kienu jemigraw lejn l-Arġentina. Infatti, il-Papa preżenti tal-lum, dan isel Taljan, Bergoglio kun jomu, u jekk mur l-Arġentina, nofs il-popolazzjoni kun jomu Italjan. Għal-ġejjin mill-Taljan. Però Taljani marru wkoll l-Amerika ta' fuq, l-United States, marru ħafna. Is-suwet li ġabu ma' b'Magbja biex jgħidu ekku, ver, mis-suwet ġabu ħafna suwet biex jaħdmu il-plantations tal-qoton, mhux l-Amerika biss, anke l-Brażil. Il-Brażil il-Portugiżi ġabu ħafna il-Portugiżi by the way kellhom koloniji fil-Afrika, kellhom l-Angola, Mozambik u koloni oħra u kienu jġibu l-iskjavi mill-Afrika biex jaħdmu fil-Brażil. Allora l-Brażil għalhekk hemm ħafna popolazzjoni sewda, għaliex nixxendenti minn sud. U l-Amerika l-istess, fl-istati tas-sawt kien hemm ħafna popolazzjoni ta' skjavi, kienu jbiegħu l-iskjavi biex jaħdmu daw tal-qotan. On the way, żgur dan per eżempju jagħmlu vjaġġ mill-Afrika għal ġismu, one-third tal-nis li kollan imutu, imutu għat il-ġaċ da għadim festiva esfel, bla għarja biex najtek, bla ekel, insomma, traġedji mikbar. U infatti sejġi mi għad diskors li miss, illi l-Amerika t-espandi, ok, u daw l-istati ġodda, u bdew l-emigranti ġejjin mill-Ġermanja, mill-Ungerija, mill-Italja, minn ħafna pajjiżi. Iċ-Ċina, per eżempju, ħafna mill-ferroviji li nbnew fil-Kalifornja fil-West kienu mbnijin minn daw il-kważi skjavi Ċiniżi. Kienu jidhru kulis, kienu jaħdmu Ċiniżi l-Orientali ħanilek. Jina kont impressi najtruħi meta mort l-Amerika darba minnhom u nara daw il-gwienet, it-tlieta ta' filgħodu, ħanut għadu miftuħ, Koreani. Nies Koreani jaħdmu 24 siegħa kuljum daw, gwienet tagħhom miftuħin. U jaħdmu daqs klieb, insomma, daw il-kuli.
Allora kellek a melting pot, dik li għadu l-melting pot, u l-ħat jitħallak, l-Amerika kien qed saret soċjetà hekk. Issa semmejna l-iskjavi. L-iskjavi kienu biex ngħidlek ħaġa importanti għall-ekonomija tas-Sawt, għax kellek kienu jagħmlu l-qoton, u fil-bidu tas-seklu 19 lejtin xi ħaġa, beda kien hemm moviment illi l-iskjavitu hija xi ħaġa ħażina, hija xi ħaġa immorali. L-Ingilterra, per eżempju, kien hemm wieħed jismu Wilberforce, kien javoka kontra l-iskjavitu li hija mhix xi ħaġa hija diżumana li inti tbih u tixtri bniedem isek qed tixtri biċċa amara hija xi ħaġa bla dinjità ta' xejn. Allora kien hemm dal-moviment kontra l-iskjavitu. U l-Amerika ġara li f'nofs is-seklu 19 kien hemm dal-moviment biex l-iskjavitu tinqered, tispiċċa. Imma ġara li l-istati tal-Amerika tinnaħat isfel, li l-ekonomija tagħhom kienet tiddependi ħafna fuq l-iskjavitu għaliex mingħajr ma kellhom dawk il-ħaddiem ma kinux jistanew. Opponewa dil-ħaġa u maġġiet kustjoni ta' id-drittijiet tal-istati individwali kontra il-gvern federali. Mela, ma nispjega ruħi daqsxejn. L-Amerika hija federazzjoni jiġifieri. Għandek aqda flimkien għalhekk United States of America, għandek ħafna stati, 50 stati. Kull stat għandu ċerta awtonomija, Kull stat għandu gvernatur, kull stat għandu l-parlament tiegħu, kull stat għandu s-senat, għandu l-kamra tal-rappreżentanti, u il-Capitol li rajna Washington attakkat, issib Capitol, kull stat, issib l-istess ġubini, kull stat issib il-Capitol ta' kull stat. U l-istati għandhom ċerta indipendenza, fis-sens, illi ċerti liġijiet, per eżempju, fejna fien. Ikollokx il-pena tal-mewt jew le. Ċerti stati għandhom il-pena tal-mewt, ċerti stati m'għandhomx il-pena tal-mewt. Ċerti stati għandhom l-abort, u abort ituħ liberali ħafna, oħrajn jagħmlu ħafna restrizzjonijiet fuq l-abort. Ċerti stati tista'. Ċerti stati, pereżempju, għandek kontroll fuq min ikollu l-armi. Ċerti kontrolli, oħrajn m'għandhomx daqshekk kontrolli, oħrajn m'għandhom kontrolli xejn. Jiġifieri l-istati jvarjaw. Issa ovvjament ikun hemm xi affarijiet illi wieħed jista' jiċċellenġa jgħid pereżempju jiena lill-ħaġa li pereżempju inti qed limita lill-użu tal-armi, pereżempju hija kontra l-Kostituzzjoni, għax jiena għandi dritt skont it-tieni amendment tal-Kostituzzjoni li jkolli l-arma. Allura nieħu l-każ tiegħi, nista' naqbad tilha bih il-każ tal-Qorti Suprema. U l-Qorti Suprema tiddeċidi. Il-Qorti Suprema tiddeċidi jekk xi ħaġa hix kontra l-Kostituzzjoni tal-Amerika. Jiġifieri kull stat għandu biex ngħidlek il-karatteristiċi tiegħu, pereżempju, għandhom il-kummerċ, ċerti stati għandu l-kummerċ għal rashom. Niftakar kont mort l-istat ta' Arkansas jiena fej rabbu fej ikabru l-Ross. U tiskanta kemm jesportaw Ross daw u jesportaw bħala stat, mhux bħala Amerika, jesportaw l-istat li veri daħħal it-flus l-istat. Hemm kwestjoni oħra ta' taxxa, pereżempju, l-Amerika m'għandhomx VAT, m'għandhomx VAT, għandhom sales tax. Allura inti kull ħaġa li tixtri ħalla it-taxxa. U it-taxxa tvarja, pereżempju ċerti stati t-taxxa hija 2%. ċerti stati oħra huma 8%, l-Amerika għaw New York 8% taxxa. Ġo Arkansas fej kont 2%. Għandhom ekku, issa għandek, ġifieri għandek, mbagħad għandek il-gvern federali, il-federali huwa gvern fuq kulħadd. Alright? Allora pereżempju, ċerti affarijiet l-istati m'għandhomx sej fih, pereżempju d-difiża, l-armata, il-posta. Daw huma affarijiet tal-gvern ċentrali, tal-gvern federali. X'ismu għandek il-stati għandhom ċerti drittijiet,
ma fu- certi affari toħra mandom ġiriti. Mux se jamlu armata li jom, per eżempju, jo kella il-soldati taħħom, e kun hemm soldati għall-Amerika kollha, l-US Army għall-Amerika kollha. U l-istati kif għadna għandhom daw il-poteri. Issa, kif spiegajtilkom l-ewwel, meta jiġu biex jinbidlu l-Kostituzzjoni, jridu jkunu l-istati li approvaw it-tibdil. U per eżempju, l-istat ta' l-FJ ċismu għaw Biden, l-huwa l-istat ta' Delaware, l-istat ta' Trump huwa Florida, għalli għandu business tiegħu New York, l-iktar New York. Jiġifieri nsib daw il-ħafna anki tax breaks, jagħtuk pereżempju ċerta taxxa hemm stati li jtuk ċerti concessions ta' taxxa, pereżempju jekk investi jtuk ċerti faċilitajiet. Oħrajn li tuk inqas, oħrajn li tuk iżjed, se jgħidin hekk. Jiġifieri hemm ċerta diversità. Incidenti li waħda mill-affarijiet li tajdilkom. L-ewwel semmejna New York u New Orleans. Dawna ħafna l-ismijiet ta' bliet l-Amerika huma kopji ta' ismijiet ta' bliet fl-Ewropa. Għandkom kun tafu li l-kelma Malta, disem Malta, hemm 11 minnhom Malta mill-Amerika, 11 il Malta. Stati differenti, ovvjament, imma l-ikbar waħda qiegħda fl-istat ta' Montana, kull magħhom xi 3,000 ruktanti. Imma jiġifieri ssibhom daw il-postijiet. Le mhux Maltin. Issa Maltin, aħna semmejna l-emigranti. L-emigranti minn Malta telqu l-iktar fis-snin 20 u 30. U marru l-iktar Michigan jaħdmu fil-kumpanija Ford li tagħmel karozzi. Dearborn Heights, li huwa parti minn Detroit, Detroit huwa il-kapitali ta' Michigan, belt importanti f'Detroit, belt importanti f'Michigan, u anke l-California, kien hemm ħafna Maltin California, ħafna Maltin ta' nżel Malti. Jiġifieri dinha hija soċjetà mħalta ħafna. Kellek. Le, missieru kien professur tal-Ingliż, ma kien Ġiżwita missieru, u mbagħad ħareġ. Ejja, kien Ġiżwita ħareġ u m'għadux Kattoliku. Mbagħad jiġeġ le. Missieru twelet Malta. Kien. Emigra ta' kien emigra Marja Allen, wara l-ispiċċa minn Ġiżwita Marja Allen l-Amerika u baqa' hemmhekk insomma, u settilja hemmhekk, whatever. U hemm kien hemm oħrajn. Probabilment jim il-ħamrun jidir li daw. Jiġi minnu ġanġi. Jiġi minnu. Nowel, bħu tiġi xiftu. U semmejt il-kom, issa għamlu ħabta, ġibiri, bazzikament l-immigranti li daħdu l-Amerika, kollha mill-Europa kien jiġu, bazzikament mill-Europa, barra l-iskjavi, ovvjament mill-Afrika. Mbagħad kellek mewġa sħiħa mejja mill-Asja. Speċjalment meta l-Amerikani kienu l-Vjetnam. Il-Vjetnam tafu li kien hemm il-gwerra tal-Vjetnam, dam għaddejja xi 12 sena jew 13 sena. Ħafna Vjetnamiżi spiċċaw l-Amerika mbagħad. Qed tifhem. U barra miċ-Ċiniżi li kien hemm Ġappuniżi, naturalment, id-dinja kollha insomma taħlita sħiħa, taħlita sħiħa. Popolazzjoni sħiħ. Ta' 330 million l-Amerika bħalissa. 3 million. Akkont mhux ħafna tax, Ċina għandek 4 times as much, not 5 times as much. Issa, l-Amerika, mela, meta kellek dil-kwistjoni ta' skjavitu, kellek id-drittijiet tal-istati biex ngħidlek id-dritt tal-istati li jkollhom l-iskjavi. U meta daw raw illi mhux se jaslu, kien hemm qasma fl-Amerika, l-istati tas-South. Inqataw mill-istati tan-nord. Meri ma bqgħux United States. L-istati tas-South għamlu xi ħaġa jisimha the Confederacy. Jiġifieri għaqda tal-istati tas-South u l-istati tan-nord baqgħu l-istati Amerikani. Kien hemm Lincoln, President Lincoln, u daw kellhom President Jefferson. U kien hemm gwerra ċivili. Gwerra ċivili bejn in-nord u s-south. Diskanta l-injuranza li semmejtilkom l-ewwel tal-Amerikani
در برای دکومنتاریو اس اسونس فتریس امریکا شیافو دوار گوارا چویلی حق می افشی حق می افشی کنه کنتر نورت و ساوت و فوق دسکیو حق می افشی امریکان استیز دو کپاییزو مستوری تا پاییزو و دید همه سیر ارباسنین او سپیچاو بلش السکیو جو دیکیراتی هیلسا Alright, ma seta ci konem skjavi tu izdjeta, xin nord treba għan s-saut, pero il-rebħata nord kienet daċċej morra fl-axħar għalix wara ċar inqatel il-President Lincoln, inqijat il-teatru, u ġiwiħet u sparalu għatlu, il-President Lincoln. U pero, il-saut baqa fuq il-kustjoni tal-skjavi tu baqa u sal-ġurnata tal-lum n-sajt. Tal-lum, il-relazzjoni tal-bojot passu għed kienet jibsa ħafna. Infatti, għandek s-tal-san. U baqaw jippersegwitawom, jippersegwitawom. Tal-san, il-rights tal-san. Ekku, ekku, tal-Black Lives Matter, dak il-polizija li għatel il-dak għakat jgħidu mux għet nifonis, mux għet nifonis, dak għatlu. Insomma, anyway. Dibri baqa, tal-lum, dina ħanġa mill-iktar korra, mill-waħda mill-affarijiet korroħ. Jem fl-Istati Uniti l-lum li minkejja l-progress, minkejja l-faċċi kellhom President iswed ukoll. Għadna lura insomma daqsxejn f'ċerti affarijiet. U kien hemm dil-gwerra ċivili insomma l-Amerika. Wara ftit bdew bil-mod il-mod jistgħu għaliex sabu ż-żejt, sabu l-faħam, sabu ħafna affarijiet u l-Amerika. Tissir iktar sinjura. Bekk kienet tiġbed. Dawk in-nies kollha mill-Ewropa għax kellek opportunitajiet ġodda, imħoħ ġodda, idea ġodda, u naturalment libertà. Għax ċertu punt kellek il-libertà, ma kellekx l-oppressjoni li kont issir f'ċerti pajjiżi fl-Ewropa, ma kellekx l-istat ta' pulizija li kellek ċerti pajjiżi. Allura biex ngħidlek is-soċjetà Amerikana Però, fost l-Amerikani daħlet l-idea li jisma' aħna f'affarijiet tal-Ewropa mhux se nindaħlu, ma rridx ikollna x'naqsmu mal-Ewropa, fis-sens ta' mhux se nidħol fil-kwistjonijiet Ewropej. Kien hemm President minnhom għal iddefinixxa xi ħaġa jidula the Monroe Doctrine, the Monroe Doctrine kienet. Aħna ma importaniex minn x'jiġri minn barra xtutna. Aħna affarijiet tagħna biss mhux se nindaħlu jew ma rridux inkunu nafu b'affarijiet oħra. Alright? U din l-idea kienet li l-Ewropa ħriġna minnha, ħrisna minnha, m'għandniex naqsmu magħha iżjed, min jiġi merħba bih imma m'għandniex naqsmu issa. Okej? Imma l-affarijiet inbidlu fl-ewwel gwerra dinjija, fl-ewwel gwerra dinjija. L-Amerika ma daħlitx fil-gwerra mill-ewwel, l-ewwel gwerra kbira. L-ewwel gwerra kbira kienet bej Franza u l-Germania, Russja, daħlet anke l-Italja, l-Ingilterra ovvjament, kwestjoni tal-gwerra bdiet meta l-Germania invadiet il-Belġju biex tattakka l-Franza. U l-Belġju kienet pajjiż li l-indipendenza tiegħu ġiet garantita mill-Ingilterra minn Franza u pajjiżi oħra. Dan l-Ingliżi qalu isma' jekk inti Ġermani tattakka l-Belġju aħna obbligati nitlu niddefendu. Insomma, daħlet il-gwerra kbira. Bdiet il-gwerra kbira u l-Amerika ma kienx daħla, però ġara li l-Ġermaniżi kellhom daw is-submarines, il-U-boats, u dawna kienu waqgħu waqgħu ribastimenti bis-supplies għall-Ingliżi, ovvjament. U darba minnhom ibbombardjaw għaw għamlu torpido, battu torpido li vapur tal-passiġġieri li jgħidu li ħasbu li kien hemm l-armi fuq, infatti kienu ġabu saħan sitra ftis f'gazzetti Amerikani li n-nies m'għandhom xi vjaġġaw fuq dal-vapur għaliex aktar x'hekk hemm l-armi fuq. U speċi tagħhom twissija u dal Submarine Germanis, bat torpido l-vapur jismu Lusitania, u mietu ximija, u mistaxi l-Amerikan, fost il-passiġġier.
U l-Amerikani maħadwix, ovvjament, ħadwa kbira ħafna, u stennew spjegazzjoni u dan, u xi sentej wara ddeċidew li jitlu il-gwerra, il-gwerra kbira. U batu truppi Amerikani Franza. Allura l-Amerika biex ngħidlek kisret daqsxejn l-iżolament tagħha u daħlet fi gwerra Ewropea. Daħlet fi gwerra Ewropea u il-President tagħhom kien jismu Woodrow Wilson u daħarġ bi pjan ta' paċi 14-il punt ta' paċi li tjagħmel fosthom li ċerti pajjiżi, ċerti popli fl-Ewropa jieħdu l-indipendenza tagħhom. Il-Ċeki, il-Pollakki, il-Jugoslavi, etc. U da ekġara fit-trattat imbagħad li sar tal-ġismu. U waħda mill-affarijiet li profona kienet issir il-League of Nations għelu. La-League of Nations kienet għaqda internazzjonali biex ikollhom fejn jiltaqgħu il-pajjiżi tad-dinja kollha jekk tinqa' la kwestjoni jipprovaw jsolvuha billi jiddiskutu. Okej? U din League of Nations kienet l-idea li jevitaw il-gwerra dal-boħra, gwerra oħra. U ironikament, l-Amerika ma daħlitx fiha di għax imbagħad inbidel il-President. U l-Amerika reġgħet marret lura għal dak l-iżolament li tagħha jridu jkunu jkomplu. Jridu jkomplu dak l-iżolament ma rridux jindaħlu l-affarijiet Ewropej. U baqgħu baqtu għajn. Mill-League of Nations, il-League of Nations hija l-predeċessur tal-United Nations li għandna llum. Imma din League of Nations ma kellix biex ngħidlek snin, okej? Jiġifieri jekk pajjiż jikser xi riżoluzzjoni tal-League of Nations, ma kienx hemm mod li dan se jwaqfuh, ma kellhomx armata li jwaqfuh, jew sanzjonijiet, jew whatever, setgħu jagħmlu sanzjonijiet veru. Pereżempju, sanzjonijiet ippruvawhom. Meta l-Italja invadiet l-Abissinja. Ok? Meta l-Italja invadiet l-Abissinja in 1935, dew sanzjonijiet kontra l-Italja. Ma kienu jiswew xejn, għax kienu jiksru għom, ecc. ecc. U daħal dal-iżolament, dal-sens dal-iżolament l-Amerika wkoll. U baqgħu hekk anki meta bdiet it-tieni gwerra dinjija, t-tieni gwerra dinjija. Kienet gwerra ikbar biex ngħidlek bejn il-Ġermanja ta' Hitler, l-Italja, Mussolini, eċetera, Russja. U l-Amerika baqgħet barra voglja wieħed irid jgħid li l-Amerika kienet qed tissupplixxi lill-Ingilterra mhux ħażin jiġifieri b'affarijiet, imma ma daħlitx fil-gwerra. Daħlet fil-gwerra biss meta l-Ġappuniżi kif għadna attakkaw il-Pearl Harbor. Pearl Harbor kien hemm il-ċismu, kien hemm il- Il-flotta Amerikana hemmhekk biġbura u waħda jaraw 300 jet għaw 300 ajruplan Ġappuniż qridula l-flotta kollha. U minn dak inhar bdiet il-gwerra saret veru gwerra dinjija għax imbagħad għandha d-dimensjoni oħra. U kif nafu l-Amerika dik il-gwerra spiċċat bl-atom bomb li ntefgħet, l-atom bombs li ntefgħu fuq żewġ bdiet Ġappuniżi. Nagasaki u Hiroshima. U hemm min jgħid sallum li ma kellhomx jintefgħu u hemm min jgħid isma'. L-Amerikani li rradunaw dana kienu ġa bdew qed jinvadu l-Ġappun propju, kien hemm gżira jisimha Okinawa u dawn il-Ġappuniżi dan tagħmlu difiża qawwija. L-Amerikani dilfu mal-20,000 ruħ mejta f'dik gżira żgħira. Allura qalu aħseb wara kew kellna ninvadu l-Ġappun propju se jiġri. Allura qalu għandna dil-arma. Nejbis kellhom bombi, għan nitfa' waħda, naraw x'jiġri. Ma ċedewx mill-ewwel, imma ċedew mat-tieni. U l-gwerra spiċċet hemm. Imma mbagħad l-Amerikani by that time ma tlaqgħux iżolati għaliex. Għaliex kienu l-unika potenza nukleari fid-dinja li għandhom il-bombi nukleari. U kienu ddominaw biex ngħidlek il-Ġappun kienu okkupaw il-Ġappun għal erba' snin sħaħ. Potenza ekonomika qawwija, produzzjoni għaddejjin, insomma, l-immigrazzjoni kompli ġejja. U mbagħad kien hemm il-kustjoni tar-Russja. Russja ridet tiddomina wkoll il-komunisti r-Russja u kien hemm dal-clash, kien hemm il-gwerra bierda bejn l-Amerikani u r-Russi. Għaliex l-Amerikani, r-Russi okkupaw
ħafna mill-pajjiżi tal-Lvant tal-Ewropa kellha gvernijiet komunisti sistema komunista u dawk kienet jaħdu l-sejħdu over pajjiżi bħal Greċja u bħal Italja pereżempju u ffurmaw dik li jgħidu lan-NATO. NATO hija għadha teżisti sal-lum hija aqda biex li hija ta' common defense, jiġifieri jekk wieħed mill-pajjiżi jiġi attakkat, l-oħrajn imorru jgħinuh. U l-Amerika spiċċat l-unika għal xi żmien l-uniku potenza nukleari. Però wara ftit ir-Russi wkoll kellhom il-bomba tagħhom, mbagħad iċ-Ċiniżi, mbagħad l-Indjani, mbagħad il-Pakistani, kollha kellhom il-bombi nukleari. U llum l-Amerika taħt Trump, tattakka NATO, jattakka NATO għaliex il-NATO mhux qed iħallsu biżżejjed ta' troppi Amerikani fl-Ewropa. Kisera ma' NATO wkoll, kisera ma' l-Unjoni Ewropea. Għamillhom it-tariffi fuq il-prodotti mill-Unjoni Ewropea. Jiġifieri għad għandhom xi rranġaw, insomma di s-sitwazzjoni, ma rridx intellifkom iżjed għaliex ħafna dejja biżejjed. Imma huwa suġġett interessanti għaliex anki tirrifletti wkoll fuq l-affarijiet li qed isiru llum ukoll. Niltaqgħu darb'oħra. Thank you.